4 ijiem wara li kien żvelat li fil-barracks tal-Forzi Armati f'Ħalfar allegatament sar bulder sħiħ fejn numru żgħar ta' soldati kienu kkonsmaw droga kokaina, l-AFM ħarġet stqarrija biex tgħid li ġiet fit-tmiema l-investigazzjoni interna dwar il-każ u li kien konkluż li ma kienet ikkonsmata l-ebda tip ta' sustanza illeċita fil-post tax-xogħol. Skont stqarrija uffiċjali dan huwa kkonfermat minħabba li r-riżultati tat-testijiet tal-urina tas-soldati involuti ħarġu kollha negattivi għalkemm ħadd ma jaf eżatt kemm għadda ħin sakemm saru dawn it-testijiet. Minkejja dan, l-allegazzjoni oriġinali kienet saħansitra tipponta lejn il-fatt li f'hinn minnhom dawn is-soldati kienet spiċċatilhom id-droga u pruvaw joħorġu sabiex jixtru aktar. Xi ħaġa li issa l-AFM qed tiċħad. Kien biss wieħed mis-soldati li rrifjuta li jagħmel it-test dakinhar li faqqad din l-istorja. Sa issa għadu mhux ċar jekk dan l-uffiċjal intalab xorta jagħmel it-test u jekk iva x'kien ir-riżultat ta' dan it-test. L-AFM naqset ukoll li tgħid meta ttieħdu t-testijiet u ċew kemm kienu għaddew ġranet mill-allegat burdell. Kawża ta' dan qed ikomplu jikbru d-dubji dwar dak li verament seħħ f'Ħalfar. L-istqarrija tgħid li l-investigazzjoni sabet xi nuqqasijiet żgħar li setgħu seħħew dakinhar u li se tkun qed tittieħed azzjoni dixxiplinarja skont il-każ. X'kienu dawn in-nuqqasijiet ħadd għadu ma jaf. L-eks uffiċjal tal-Forzi Armati Godwin Xkembri li kien tkeċċa x'kritika grada kien kixef dak li allegatament kien seħħ fl-Ester Barracks biex issa l-AFM qed tiċħad dan kollu wara l-investigazzjoni li mexxiet istess. Mhux magħruf lanqas jekk infetħitx investigazzjoni min-naħa tal-Pulizija.